Bejn Lulju u Settembru ta' din is-sena, Malta kellha t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku fost l-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea meta mqabbel ma' 3 xhur ta' qabel. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, li juri li fit-tielet kwart ta' din is-sena l-ekonomija Maltija kibret b'1.3% iżjed mit-tieni kwart tas-sena. Skont ċifri li ħarġu il-ġimgħa li għaddiet mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO bejn Lulju u Settembru ta' din is-sena, l-ekonomija Maltija kibret b'5.2%. Fiċ-ċifri tal-Eurostat ħareġ li tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna fit-tielet kwart ta' din is-sena jisboqsow il-medja tkabbir ekonomiku fl-Istati membri tal-Unjoni Ewropea. Il-medja tkabbir fit-tielet kwart fl-Unjoni Ewropea kien ta' 0.4%. Dan ifisser li d-differenza ma' Malta hija ta' kważi punt perċentwali. L-unika pajjiż mis-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea li fil-kwart imsemmi kellu tkabbir ekonomiku akbar minn ta' pajjiżna kien l-Irlanda. It-tkabbir ekonomiku ta' Malta fit-tielet kwart ta' din is-sena kien jisboqsow it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżi kbar bħal Ġermanja u Franza.